F'Diċembru li għadda l-Gvern naqqas l-ispiża tiegħu fuq is-Sahha b'iktar minn 8 miljun euro u l-ispiża fuq l-edukazzjoni b'iktar minn 7 miljun euro. Fl-istess ħin iżda l-Gvern permezz tal-Ministeru ta' Ostingat daħal l-spiża ta' miljuni kbar ta' euros f'dawk li huma konsulenzi fuq numru ta' proġetti. L-ikbar spiża ta' konsulenzi hija marbuta mal-proġett ta' Bieb il-Belt u t-teatru bla Saqaf, proġett mill-aktar kontroversjali li sab l-oppożizzjoni tal-esperti f'dan il-qasam. 9 miljuni u 600,000 euro se jkunu qegħdin jitħallsu lil Renzo Piano. 6 miljuni u 800,000 euro oħra se jkunu qed jitħallsu fuq 4 servizzi oħra ta' konsulenzi wkoll marbuta ma' dan il-proġett. Ma' 9 miljun euro oħra mbagħad ser jintefqu f'konsulenzi b'rabta mal-proġett tal-baċir numru 1, proġett li waqa' lura b'xhur sħaħ. Dwar l-iżvilupp tal-Fort de Sant'Irmu, żvilupp li għadu qatt ma beda, qed isiru ħlasijiet f'servizzi ta' konsulenza li jvarjaw minn 21 euro s-sija għal 45 euro s-sija u għal 57 euro is-sija.